Il-li tajt nil-għakom għal din dal-edizzjoni speċjali tal-programm jien nażel Malta, issa l-elezzjoni ġenerali tinsab ta' bil-ħaq fil-qrib f'tiġranet il-bot meta intom tagħmlu l-għażla dwar min tridu li jmexxi dan il-pajjiż għal 5 snin li ġejjin l-għażla hija ċara ħafna jew bejn Muscat, Xkembri u Mizzi jew inkella intom mitlubin tażlu Malta. Fl-ewwel parti ta' dan il-programm jgħid fl-istudio il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Ħabib tiegħi kollega Norman Vella, kandidat fuq il-5 u 8 distrett elettorali, imbagħad fit-tieni parti tal-programm se nkomplu nispjegaw il-rapport tal-FIU din id-darba dwar l-operat tal-Bank Pilatus u miegħi fl-istudio se jkolli 3 avukati Roberto Montalto, Ruben Balzan u Andrew Borch Cardona. Norman, grazzi ħafna. Mhux soltu nintervistak, però l-aħħar darba li intervistajtek naħseb kienet meta inti kont ġejt jien ngħid mod mill-aktar oċċena diskriminatorju mwaqqaf minn fuq l-istazzjon nazzjonali. Jien kont għamiltlek l-ewwel intervista niftakar waqt il-programm iswed fuq l-abjad. Però ħalli mmur mal-ewwel għal dak illi qed iseħħ illum matul dan ix-xahar f'pajjiżna l-elezzjoni ġenerali. Inti kandidat ġdid tal-Partit Nazzjonalista, issa hija titħabbat il-bibin tan-nies, hija tidħol għand in-nies kuljum waqt il-house visits li kull kandidat naturalment ikun qiegħed jagħmel. U l-iktar ħaġa li l-poplu dolu qed jitkellem dwarha u anke l-Forza Nazzjonali u l-Partit Nazzjonalista hija l-korruzzjoni. Il-korruzzjoni li fniet dan il-pajjiż. Però xorta jkun hawn min isaqsi ma jingħali x'għandi nivvota fuq il-korruzzjoni, għaliex hija daqshekk importanti l-korruzzjoni, għaliex għandi nivvota fuq il-prinċipju tal-korruzzjoni u mhux fuq il-proposti li jkunu qegħdin isiru mill-partiti politiċi. X'tirrispondi għal dan? Ħaġa, il-proposti huma irrilevanti jekk ma tkunx tista' twettaqhom. Aħna qegħdin f'sitwazzjoni llum u dan qalu Joseph Muscat innifsu meta ħabbar l-elezzjoni ġenerali. Qal isma' il-kriżi illi daħal fiha hu stess, kriżi ta' korruzzjoni, kriżi ta' korruzzjoni fuq livell internazzjonali. Eda hekk qalu fil-mass media kun bad ma reġax qala illi qed iħoss sinjali fl-ekonomija. Daw is-sinjali li qal qed iħoss Joseph Muscat innifsu ħossuhom ukoll l-operaturi illi ħafna minnhom qegħdin jistennew ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali biex jiddeċiedu kibqgħux hawn Malta jew jkinvestux hawn Malta. X'tajjeb ngħidu illi aħna qegħdin nistennew nhar is-Sibt u nhar il-Ħadd biex ikun nafu x'qed jiġri, però mhux il-Maltin biss qed iħarsu lejn ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali, imma anke dawk illi investew flusom għaw Malta, dawk illi joħolqu ix-xogħol għaw Malta, dawk li qed jikru l-proprjetà għaw Malta u li xtraw il-proprjetà għaw Malta, u wkoll dawk illi huma mħajrin jiġu lejn Malta. Aħna nitkellmu ħafna fuq is-settur ta' servizzi finanzjarji, settur importantissimu fl-ekonomija li jġib ħafna flus minn barra fl-ekonomija tagħna, li jħaddem ħafna nies anke barranin għaw Malta, li jixtru mis-supermarkets, li jixtru mill-ħwienet, li jikru l-proprjetà, li jużaw is-servizzi tal-Air Malta, per eżempju, u ħafna servizzi oħrajn jużaw it-taksis tal-linja. Dan huwa katina ġifi servizzi finanzjari, il-gaming, il-proprjetà, il-kiri, il-bini tal-proprjetà għall-kiri, tat-taksis, tal-ristoranti, so, din hija katina illi jekk tikrolla waħda, jikrolla kollox. U s-sinjali huma kollha hemmhekk qegħdin. Ġifieri, jekk aħna se nibagħtu messaġġ illi għalina li terri l-istituzzjonijiet illi ma jkollokx watchdogs fuq il-gvern illi l-istituzzjonijiet tagħna meta jkun hemm kriżi mmorru jeklu l-fenek illi l-banek illi hawn banek hawn Malta illi jispeċjalizzaw fil-ħasil tal-flus illi għandek il-chief of staff każ wara lieħor investigazzjoni wara oħra fuq ħasil ta' flus bil-provi, bid-dokumenti u jibqa' ġo Kastilja. Meta għandek ministru tal-ewlieni tal-gvern, Konrad Mizzi, ministru inqabad dan li malli sar ministru fetaħ kumpaniji fil-Panama, issa hemm provi wkoll rapport tal-FIU ħadd itkellmu dwaru iktar tard illi dan ħadu l-commission mit-tanker tal-gas li ġabu għaw Malta, ħadu l-commission ukoll mill-bieħ tal-Enem Malta qed jissemmew ħafna wkoll il-mod kif ġew privatizzati l-isptarijiet meta għandek dat taħwit kollu. Min jinvesti ġo taħwit? U għalhekk hija elezzjoni importanti ħafna, deċiżjoni importanti ħafna li rridu nieħdu fit-3 ta' Ġunju. U inti semmej diversi oqsma li fl-opinjoni tiegħi huma importanti ħafna x'ħafna drabi nirreferu biss għall-qasam ta' servizzi finanzjarji, però miegħu għandek hemm ta' operaturi oħrajn. Semmejthom inti tat-taxis, tar-ristoranti, tal-barijiet, il-persuni li qed fl-qasam tal-kostruzzjoni ma tispiċċaqat. Ma tispiċċaqat. Dawn in-nies inti nimmaġina tiltaqa' magħhom waqt il-house visit. X'qegħdin jgħidulek? Inkwetati. Inkwetati u
iktar ma tfehmhom iktar jiġu konxi ta' dak li qed jissugraw. Ġifieri ejja noqogħdu attenti, dawn huma setturi illi ħadna snin twal biex nibnuhom. Dal-gvern ma benux ejja nitkellmu ċar, dal-gvern ma benix settur wieħed ġdid. Saħħa ma benix settur wieħed ġdid se nħalluh jeqret dak illi sab, dak illi llum qiegħed jipprovdi għal dan it-tkabbir ekonomiku, ġustament il-gvern jiftaħar bit-tkabbir ekonomiku illi jaqbel dawn huma kollha setturi illi sabhom hemm servizzi finanzjarji, il-gaming, dawk kollha setturi li kienu hemm u huma wkoll frott tad-deċiżjoni li ħadna meta dħalna fl-Unjoni Ewropea. Il-Muscati qed jgħid li dan huwa l-aqwa żmien ta' pajjiżna, x'tirrispondi għal dan? Żgur mhux l-aqwa, inti fil-bidu bdejt, semmejt dik l-istorja meta fil-bidu ta' l-leġislatura kiċċewni mix-xandir u mbagħad arrestawni. U jiena kont għaddejt minn dik l-esperjenza kera, però llum ninduna kemm l-attakk fuq il-medja, mhux fuq ibiss, l-attakk fuq kull min tkellem, l-attakk fuq Winston Zara pereżempju, ġifieri li da għax qal illi hu se jivvota kontra il-korruzzjoni ma nafx biex ma attakkawx. L-attakki fuq kull min qiegħed jieħu pożizzjoni kontra il-korruzzjoni. Kelli tnejbis biss personalitajiet fil-qasam tal-entertainment, stidni tom anka fuq dar-programm, Ludwig Galli u Doriana Portelli, daw x'maqlulhomx l-attakki li jagħmlu fil-konfront. Għax dakollu qalu li l-arrissift ħajażdu Malta. L-oxxenità illi aħna ġejna f'sitwazzjoni f'dal pajjiż, Frank, illi minn seraq min hemm dokumenti fuqu illi ħasel il-flus, krimini da li ġor mi opjena ta' 18 sena ħabs. Daw poġġew ir-rapporti fuq li xkaffa u ħallewhom hemm ma tawx kasu. Sewwa. Però malli daw ġew il-likjati lill-gazzetti, għax l-uniku mod li biħsirna nafu huwa bis-saħħa tal-ġurnalisti, daw mill-ewwel ġifier fit-tnax-il sija fetħu nkjesta wara l-oħra biex jinvestigaw min hu s-sorġ ġifier min qed joħroġ din l-informazzjoni. Ara ftit f'liema assurdità qegħdin ngħixu. Ġifieri flok qegħdin ninvestigaw il-ħallil. Qegħdin ninvestigaw lill-minajjat ġodda għandi ħallil jien ġodda. Lill-min ċempel il-pulizija mhux lill-pulizija. Flok il-pulizija investigat il-min daħal jisra qed ninvestiga lill-min għamel ir-rapport. Però xorta waħda esponenti tal-gvern ta' Muscati jgħidu li m'hemmx provi għal dawk li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista qed jgħidu vera xejn li hemm il-provi daw kollha tfeħta tajn daw kollu gideb. Anzi qed jgħidu li l-kampanja kollha tal-Forza Nazzjonali u l-Partit Nazzjonalista hija mibnija fuq il-gideb. X'tirrispondi għal dan? Mibni fuq il-gideb, żgur ġifieri Joseph Muscat. Joseph Muscat. Jiena nsemmi l-eżempju ta' Igrant. Joseph Muscat, meta mar f'xara bank, per eżempju, ma' Simon Buzutti, l-ħad dokument, inqabad jikdeb derenden ħames darbiet. Taw taf kemm ilhom jikdbu, taf kemm ilhom jikdbu jivvintaw. Taw filli di Igrant mitaħat, filli ta' Brian Tonna, filli din hija konġettura ta' Simon Buzutti ma' Defne Caruana Galizja. Filli kien hemm businessman tiftakar, Frank, filli kien hemm businessman illi ma ħax kuntrattu allura rid jattakka lil Prim Ministru li Konrad Mizzi Wilkie Kembri. Filli Putin kienet xi ħaġa tas-servizzi segreti bagħti l-Unjoni Russa. Ġifieri, daw il-ħin kollu jikbu, però il-fatti bejn x'għadhom ħadd, il-fatti huma illi dakinhar illi Joseph Muscat rebaħ l-elezzjoni meta l-Laburisti u min ivvutalu għadhom qed jiċċelebraw u jifirħu bih. Dakinhar stess, waqt li qed ixejrilhom mit-tieqa ta' Kastilja, fl-istess uffiċini ġewwa Kastilja li jatana kien hemm l-accountant tiegħu Keach Cambry u Konrad Mizzi tibdew jiftħu kumpaniji il-Panama s-salfej. Għalfej tiftħuhom il-kumpaniji il-Panama. Għalfej tiftħu kont tal-bank biex poġġi flus, ġo fih huwa ovvju. Bdew jiftħu mill-ewwel il-kumpaniji l-għada tal-ġurament. Għas-suppost jinfetħu daw għal nies li qegħdin fil-politika, imma daw bdew jiftħu il-kumpaniji. U ma fetħux waħda biss għal Keach Cambry u għal Konrad Mizzi, ma fetħu tlieta. U sirna nafu daw għax ħarġu il-Panama Papers. Ebda konġettura bil-miktub daw bil-provi u bil-miktub ukoll it-tielet kumpanija dil-famuża Igrant hemm miktub ukoll illi il-persuna għal min infetħet mhijiex Brian Tonna imma hija xi ħadd persuna tant importanti li jisimha se jkollu jingħad bi-Skype. Fuq Skype. Ġieri dawn huma il-fatti iktar il-qudiem fuq iġvi daw għamlu sena silenzju fuq Igrant. U rrit najt, iġvi dik is-sena silenzju, kulħadd kien qed jgħid, l-għandu waħda Keach Cambry, l-għandu waħda Konrad Mizzi. Li t-tielet waħda ta' min għandha tkun, mhux ta' min qiegħed jiddefendihom ġewwa Kastilja, baġġara illi Defne Caruana Galizja ħarġet bl-istorja
li igrant li jem dokumenti juru wanka publika transkript li juru il-lija ta' Michel Muscat. Il-Prim-Ministru l-ewwel m'għamilx, għalli mhux se jagħmel inkjesta mbagħad rajna il-sit tal-Bank Pilatus ħireġ bil-bagalli f'nofs tal-lejl minn ġol bank. Konna hawnhekk waqt il-programm konna jena winti hawnhekk. U meta serraħ moħħu illi s-sit tal-Bank Pilatus ħarab, hemmhekk imbagħad qalilna se jagħmel inkjesta, però mbagħad ġara xi ħaġa. Il-ġimgħa wara li infetħet l-inkjesta, l-allegazzjoni li igrant hija ta' Michel Muscat ma baqgħex biss informazzjoni li deret fuq blog illi hija protetta bil-protezzjoni tas-sors, u mbagħad faċċat xut. Il-whistleblower. Tad-demm u l-laħam. Persuna illi kienet taħdem ġo dan il-bank. Persuna li kellha aċċess għal dawn id-dokumenti. Li marrettixet bil-ġurament, bis-sogru illi teħeli il-ħabs. Fuq rasi xi interess kellha mhix xi partitarja tal-Partit Nazzjonalista, laqqas biss il-Maltija. U l-Prim Ministru jumejn wara li din ix-xut marret il-qorti, ix-xut marret il-ġimgħa, it-tnejn x'għamel Joseph Muscat mhux ħalla l-inkjesta tingħalaq imma sejjaħ elezzjoni ġenerali. Uża l-poter tiegħu bħala Prim Ministru għal sejjin ngħid abbuża mill-poter tiegħu bħala Prim Ministru u tefana tefa' l-pajjiż. Fil-President waqt il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea, waqt moment fejn suppost id-dinja qed ħares lejna, l-Ewropa qed ħares lejna bħala l-mexxejja li qed immexxu l-aġenda Ewropea minn flok qegħdin f'elezzjoni ġenerali, f'kampanja elettorali, bi kriżi ta' korruzzjoni, bid-dinja tħares lejna, tistenna dan ir-riżultat bl-investituri iħarsu lejna lejn kif se nivvutaw nhar is-Sibt, b'min diġà investa iħares lejn kif ħajkun ir-riżultat nhar is-Sibt biex imbagħad jara x'jagħmel wara t-3 ta' Ġunju. Normi, l-aħħar mistoqsija, skont is-surveys li qed jidhru fil-gazzetti, qatt hemm ħafna u ħafna nies illi mhux qegħdin jgħidu jew kif se jivvutaw jew inkella għadhom ma ddeċidewx kif se jivvutaw 4 ijiem oħra nhar is-Sibt illi ġej 3 ta' Ġunju. X'inhu l-messaġġ tiegħek lil dawn in-nies? Il-messaġġ tiegħi huwa sempliċi ħafna. L-għażla hija sempliċi ħafna. Jiġri l-għażla qasi bejn il-Lejber u l-Partit Nazzjonalista, l-għażla hija bejn Joseph Muscat u l-interessi ta' Keach Cambry, Konrad Mitz, il-kumpaniji, il-Panama, illi fetħu, il-bajdwe, fetħu wahda anka għacċinis illi mijaw il-negozjaw, illi mijaw il-negozjaw il-bieħ tal-Enna Malta. U taf minn fetħa Brian Tonna li għandu l-uffiċju f'Kastilja, fetħu, l-isptarijiet tagħna li għaskel fil-programm elettorali bijaw minn xi ħadd illi l-kumpanija fil-British Virgin Islands li għasnafu ta' minni, għasnafu minn huma, minn hu s-sit tal-isptar f'Għawdex. By the way, ma kienx fil-programm elettorali din. L-għażla hija bejn l-interessi tal-klikka korrotta li ħatfet lill-Partit Laburista u issa ħatfet lill-pajjiż da u bejn l-interessi tal-kumplament tal-poplu Malti Għawċi. Normin, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek u grazzi lilek. Nawguralek ukoll għall-elezzjoni tas-Sibt li ta' Ġunju. Ser ngħaddu anzi għal silta minn klip illi ta' ftit tal-ħin ilu il-professur Juanito Camilleri, li kien ir-retur tal-Università ta' Malta, illi tkellem dwar is-sitwazzjoni f'pajjiżna. Ħa naraw silta minna imbagħad minkunu nistgħu nurukom il-kumment sħiħ, l-intervista sħiħa matul is-sigħat li ġejjin fuq dan l-istazzjon. Situazzjoni fil-pajjiż qed tinkutani u tinkutani ħafna. Naħseb wasalna f'sitwazzjoni fejn għanna kemm l-spin li nħin kollu, you know, idawar ċertu veritajiet, ċertu affarijiet li huma ċari dejjem nippruvaw indaħlu d-dubju fl-imħuħ tan-nies, li sar diffiċli ħafna wieħed jixtar x'inhi l-verità. Għandna sitwazzjoni fil-pajjiż fejn hu ċar li hemm il-korruzzjoni f'kull livell tal-istituzzjonijiet, partikolarment fl-ogħla livelli tal-pajjiż, u din hija xi ħaġa li fil-passat qatt ma rajnija ċertament mhux fil-livelli qed naraw għallum. Allegazzjonijiet serji, però l-iktar ħaġa li tinkwetani mhux biss il-fatt li hemm il-korruzzjoni, għax min jgħidlek dejjem kien hemm il-korruzzjoni. U dejjem ħajkun hemm fejn hemm il-bniedem dejjem ħassib anke min jiżbalja. Mela, dik kienet silta minn dak li qal il-professur Juanito Camilleri, ser naraw aktar minn dik l-intervista fis-sigħat li ġejjin, ser nagħmlu waqfa qasira meta niġi lura r-rapport tal-FIU dwar il-Bank Pilatus miegħi fl-istudio l-avukati Roberto Montalto, Ruben Balzano u Andrew Borch Cardona.